Fl-aħħar sena, it-turizmu sportiv relatat mal-futbol ħalla 5 miljun euro fl-ekonomija Maltija fil-waqt li kien responsabbli għall-okkupanza fil-lukandi Maltin ta' madwar 30,000 lejl. Dan joħroġ minn studju konġunt bejn l-Awtorità Maltija għat-Turizmu, il-Malta Football Association u l-kumpanija sussidjarja tal-MFA Sports Plus. Dan intqal waqt żjara li saret mill-Ministru għat-Turizmu Giulia Farrugia Portelli fil-kumpless sportiv tal-MFA fl-Stadium Nazzjonali f'Taqali. In-numru jkompli jiżdied meta wieħed iqis ir-reklam ta' pajjiżna fuq siti stazzjonijiet u ġurnali internazzjonali mill-medja li żżur Malta sabiex issegwi l-ittimijiet tal-futbol. Il-President tal-MFA Bjorn Vassallo faħħar il-kollaborazzjoni li hemm bejn l-MFA, il-Ministeru għat-Turizmu u l-Awtorità Maltija għat-Turizmu li waslet għal dawn ir-riżultati inkoraġġanti. Bejn Jannar u April l-Assoċjazzjoni flimkien mal-Kumpanija Kummerċjali MFA Sports Plus iġġib lej pajjiżna ma' 15,000 bed night u allura hemmhekk għandna numri importanti li meta jiżdiedu ma' 15,000 oħra bed night ta' timijiet nazzjonali jżuru pajjiżna matul is-sena kalendarja qed nitkellmu fuq saħħa ta' 30,000 bed night fis-sena. Semma li l-MFA qed taħdem fuq pjan biex tkompli taħdem u ssaħħaħ l-infrastruttura sportiva ta' pajjiżna sabiex tkun tal-aqwa livell. Min-naħa tagħha l-Ministru Giulia Farrugia Portelli qalet li tħares il-qoddim biex din ir-relazzjoni b'saħħitha li hemm mal-MFA bejn l-Awtorità Maltija għat-Turizmu u l-Ministeru għat-Turizmu tkompli tissaħħaħ fix-xhur li ġejjin. It-turizmu sportiv hija niċċa li l-Ministeru għat-Turizmu jrid ikompli iwiżen biex naraw li fix-xhur li ġejjin nattiraw aktar turisti lejn pajjiżna anke permezz ta' training camps speċjalizzati li jkunu għaddejjin fuq futbol.